Hearing Impairment, Dorian Kallus. Kemilek túlzal kompjúter? Walsh is tozah? Jien bdejt nitallem il-kompjúter ilu meta kellim madwar 16 u tallimt għamilt korsi differenti tal-kompjúter u għandi ċertifikati wkoll tal-kompjúter. Jien nuża l-kompjúter f'ħafna postijiet l-iktar imma il-kompjúter nużah id-dar u x-xogħol. Imma l-iktar nużah il-kompjúter ix-xogħol. Għax ix-xogħol naħdem ħafna affarijiet differenti. Pereżempju inputting fil-kompjúter. Nagħmel ħafna xogħol ukoll nużah għal ħafna affarijiet differenti il-kompjúter. Nibbad ħafna emails ukoll ix-xogħol, għax peress li ma nistax nitkellem bit-telefon, bl-emails nista' nikkomunika ma' kulħadd. U hekk il-komunikazzjoni hija ma' kulħadd. Hemm affarijiet oħrajn fejn it-teknoloġija sibta ta' għajnuna. Jiena nuża kemm it-text telefon, kif ukoll il-mobile, imma l-iktar li nipprefer nuża huwa l-mobile. Għax il-mobile huwa iktar ħafif biex tużah. Barra minn hekk il-mobile tista' tużah kullimkien, imma t-text telefon ma ssibux kullimkien, ma ssibux fil-postijiet u fid-djar kollha. Ngħidu aħna pereżempju jekk jien ħrixt qiegħda barra bil-karozza u waqfitli. Bit-telefon jiena ma nistax inċempel għax ma nismax. Imma bil-mobile malajr nista' nibgħat messaġġ ngħid li waqaft u nibgħat messaġġ malajr u nitlob l-għajnuna. Mhux it-teknoloġija kollha tajba. Pereżempju il-kompjuter tajjeb. It-television mhux tajjeb għax jiena ma nifhem xejn bit-television. Għalxejn nara il-television għax ma nifhem xejn. Kieku tajjeb kieku l-qudiem ikun hemm is-subtitles ma' television għax kieku nkun nista' nifhem kollox li qed jiġri. Ir-radio wkoll dak ma nifhem xejn. Ir-radio mhux tajjeb għalija. Gazzetta tajba imma għax fuq gazzetta nista' naqra. Barra minn hekk, id-DVDs huma tajbin għax bid-DVDs ikun hemm is-subtitles. Ma jekk DVDs ma jkollhomx subtitles, ma nifhem xejn xort u nkun qisni rajt film għal xejn. Għalija lip reading u sign language tnejn importanti, imma sign language għalija aħjar għax nifhem iktar. Barra minn hekk, id-deaf li ma jafux jaqraw u jikdbu, dawk ħajfmuha sign language. Allura sign language tajba għad-deaf kollha għal kulħadd. Imma jiena naf naqra u nikteb. It-teknoloġija importanti fix-xogħol tiegħek? Iva. It-teknoloġija tgħinni lili fuq ix-xogħol, għax pereżempju bl-emails jien ma nistax nuża t-telefon, però bl-emails jien nista' nibgħat u nirċievi emails u nista' nibgħatu minn nies differenti. Mingħajr ma jkolli bżonn għajnuna ta' nies oħra. Dan jgħin inkun indipendenti. Grazzi lill-inizjattiva Hello IT, il-Fondazzjoni għall-Aċċessibilità fl-Informatika, il-Ministeru għall-Investiment, Industrija u Teknoloġija tal-Informazzjoni, lill-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Disabilità u lill-Malta Information Technology and Training Services Limited. Sorry, nistaw, għax għawna muza. U għetti naħseb fl-axħar domanda. Tiħ ftit ċans, ħalli jisib l-esseri. Kuki, kuki, muzika.